Insellmilkom nilqakom għal Time Stock għaddiet ġimgħa oħra t-tieni ġimgħa mill-ġuri ta' Jorgen Fenech. U għal ġimgħa oħra rġajna qegħdin magħkom jienu Klara Farrugia, il-court reporter tagħna, qed nagħmluha wkoll għaliex kellna feedback pożittiv ħafna wara l-ewwel ġimgħa. Qed ikollna feedback tajjeb ħafna kemm għal live blog li qed nagħmlu kuljum fuq Times of Malta li tistgħu issegwuh billi taqraw min id-baj min ikun qed jiġri fil-qorti kuljum. Għandna l-Klara li tkun qiegħda hemmhekk qed tara bajna għall-ġuri u għandna ġurnalisti mill-newsroom tagħna li jkun qed jaqdu l-live blog flimkien u darba fil-ġimgħa qed nagħmlu dal-episodju biex nitkellmu qisu b'mod iktar kolloquial fuq xi kun ġara dik il-ġimgħa forsi tgħin in-nies jifhmu aħjar xi kun ġara we try to unwrap what's going on. Allura kellna ħafna feedback tajjeb allura se nkompluhom. Klara, grazzi ħafna, inti qed niffilmjaw illum il-ġimgħa filgħodu biex noħorġu il-ġimgħa wara nofsinhar. Se terġa' tmur il-qorti minn hawn ma qabel tmur. Ħanoħodlok ftit ħin biex nerġgħu nagħmlu recap ta' x'ġara dil-ġimgħa. Ħanibda b'dak li ntqal il-bieraħ li forsi kienu fost l-iktar xhieda powerful. Li spikkaw. Eżatt, għaliex il-bieraħ xedu in-nies illi fost l-oħrajn, anzi l-iktar importanti, il-persuna illi l-aħħar ra lil Defni ħajja, li sema lil Defni twerza illi ra l-karozza taqbad li ra kollox. Ekku. Minu? Kien Franz Sant, il-biraħ smajna xhieda ta' Franz Sant, illi dan nispjega kif kien nieżel minn triq il-bidnija meta opposite direction ra karozza bajda ġejja, karozza tal-kiri. Għal-mument ma kienx jaf li kienet Defni, il-Defni kien jafa mill-inħawi, imma ma setax jara fil-mara min kienet. Xi ħaġa li spikat illi qal li fi stadju minnhom ra lil din il-mara wara l-steering tippanikja. Il-vettura waqfet, il-mara komplit tippanikja, jgħid illi hu waqaf ukoll mal-ġemp, fi stadju minnhom jgħid illi l-persuna ta' ġo l-vettura instemet tajjat, jgħid illi b'xi mod jew forsi provat tiftaħ il-biba, jew niżlet it-tieqa, imma instemet ċara lajta. Semaħħu tajjat, u mbagħad ra splużjoni. Xi ħaġa wkoll illi qal illi ftit qabel sema il-persuna tajjat ra spark taħt il-karozza. Issa xi ħaġa li nistgħu norbtu ma' din ix-xhieda hija xhieda li ntqalet il-ġurnata ta' qabel mill-Brigadier Jeffrey Kurmi. Fejn spjega t-tip ta' bomba illi kien hemm fil-vettura ta' Defni. Xi ħaġa li qal il-Brigadier Jeffrey Kurmi kienet illi l-initiator kellu bżonn splussiv biex finalment iqanqal l-isplussiv ewlieni. U dan ovvjament jagħmel sens ma' dak illi qal Franz, għaliex Franz qal li l-ewwel ra spark, ra lill-vittma tippanikja u tajjat, u mbagħad ra l-isplużjoni. Meta mbagħad għandna lill-Brigadier Jeffrey Kurmi qed jgħid illi l-initiator kellu splussiv u l-isplussiv anqal lill-isplussiv ewlieni. Iġifieri ara x'qed nifhem sew. George De Giorgio illi kien fuq il-baħar bat fil-ħin li ħat isplodi l-bomba, bat SMS, dak il-famus code, dal-SMS daħal fis-SIM card li kienet imwaħla mal-bomba, din is-SIM card triggerjat il-dal-initiator, il-dal-spark. Li kellu l-isplussiv miegħu? Li kellu l-isplussiv miegħu u dak x'in jieħu dak wara ftit kella tieħu l-bomba l-kbira. Ekku, ġifri fi kliem sempliċi isu bħal kien hemm isu żewġ bombi, ma kienx hemm żewġ bombi, imma kien hemm żewġ splussivi. Eżatt, waħda żgħira. U hemmhekk fejn x'aktarx il-vittma qajtet għaliex semet. Franz qalli ra l-ispark. Ġifieri Franz ra l-ewwel waħda. Imma l-vittma qajtet għax x'aktarx semet ħasset xi ħaġa. Okej, u din hija ftit sinifikanti qed nieqfu ftit fuqha għaliex jiena minn kemm ilhom li qatlu l-Defni nisma' ħafna fit-triq din. Gravi kemm kien delitt tikraħ, imma mbagħad in-nies jgħidulek ukoll Defni probabbilment taf li mietet. Dan id-dettall għax taf kif tisplodi l-bomba għaskun taf li miet, tisplodi bomba ġol karozza. Imma da d-dettall jindika allura li Defni ndunat li ġejja bomba, Defni ndunat li se tmut għaliex kien hemm ftit sekondi bejn l-ewwel spark, l-ewwel splussiv u t-tieni. Fil-fatt, wersqet, fil-fatt, jekk mhix se żball sabu l-karozza bil-handbrake imtella, jiġifieri di provat ittella l-handbrake, provat tiftaħ il-biba, whatever, biex wersqet sinjal l-indunat. Indunat. Li tagħmel iktar makabra. Infatti dan jorbot ukoll dak illi fil-bidu bdiet tallega l-prosekuzzjoni tinsix fl-opening statement il-prosekuzzjoni spjegat l-att bħala wieħed barbaru għaliex huma qed jgħidu li Defni kienet taf.
Issa għalfejn kienet taf? Kienet taf għaliex kien hemm din l-ispark u mbagħad kien hemm l-esplużjoni, għaliex għajtet u mbagħad kien hemm l-esplużjoni? Dawn il-provi qed ikomplu isostnu l-argument tal-prosekuzzjoni. U Franz iddeskriva anka għax da miskin ra kollox. Xra. Ekku, Franz jgħidlek illi mal-esplużjoni ra biċċiet ta' ġisem il-vittma jtiru mill-windscreen. Umbagħad il-vettura baqgħet sejra tilfet il-kontroll ġo l-għalqa fejn eventwalment instabet il-vettura, umbagħad jgħidlek jara ballun tan-nar, ra ballun tan-nar. Jgħid illi ma kienx jaf se jaqbad jagħmel, niżel mill-vettura, Mill-karozza. prova jaħseb jekk jistax jagħmel xi ħaġa, ma jgħid ukoll illi fl-istadju li kienet il-karozza kien jidher li m'hemmx tama. Ġifieri qed nikkwataħ, m'hemmx tama. Il-biraħ xedu wkoll żewġ minn nies u xek mara u raġel dawn miż-żewġin insomma, illi jekk Minister żball xedu fuq li kienu jaraw il-dawn in-nies li poġġew il-bomba fl-inħawi fix-xhur ta' qabel kif kienet dik. Xedu Carmel Wallis Sammut u l-mara tiegħu Marija Sammut Grek. Dawn kienu joqogħdu fl-inħawi minn fejn il-prosekuzzjoni qed tgħid illi kienu qed jagħmlu l-assa lil defni. Fejn hemm il-Victoria Lines biex nifhmu. Fejn hemm il-Victoria Lines. Kienu jassu għal fuq it-triq. Ekku. Wallis jgħid illi dak iż-żmien u kien kiser saqaħ, kien għamel xi sitt ġimgħat b'saqaħ fil-ġibs, allura kien id-dar, forsi kien joħroġ naqra fl-inħawi jittawwal biex iqatta naqra ħin barra mir-residenza tiegħu u kien dejjem jinnota din il-vettura bajda. Jgħid illi ġo din il-vettura bajda kien hemm ukoll persuna u jgħid ukoll illi darba ġie wiċċ imwiċċ mal-persuna, ġifieri kien miexi u raħ wiċċ imwiċċ, spjegah bħala bniedem il-lamtat, u jgħid ukoll illi darb'oħra ra vettura griża ma kienx jaf jispjegak mhix griża jew silver. Jgħid ukoll illi mhux normali li f'dak iż-żmien tas-sena kont tara vetturi hemmhekk għal tul ta' ħin għaliex ma kienx żmien il-kaċċa, ma kienx ikun hemm campings għax normalment l-akwata kienu jsiru l-campings fiha tal-scouts u allura jiftakar sew illi kien ikun hemm ħin twil ta' persuna f'vettura bajda qed jases, qed josserva. U l-prosekuzzjoni temmen li dal-persuna kien jew il-koħħu jew wieħed mill-aħwa de Giorgio. Wieħed mill-aħwa de Giorgio jew il-koħħu. Alfred. Eżatt, jew mill-aħwa de Giorgio jew il-koħħu li kien ikun qed jassu fuq dik it-triq ħajaraw definition. L-akwata x'inhu. Dan qed ngħidu huma u jippjanaw kif se jagħmlu biex ipoġġu l-album. Issa min-naħa l-oħra Marija l-mara tiegħu spjegat illi fil-ġurnata fejn seħħ l-omiċidju ukoll ra din il-vettura bajda rata filgħodu, ħarġet mir-residenza tagħha meta rretornat u ħarġet rata, u sassatejn nofsa wara nofsinhar il-vettura tajt li kienet għadha hemm. Dakinhar tal-merdi. Dakinhar. Okay. Meta mistoqsija dwar fil-għaxija ma setax tajt jekk kien iċċada hemm għaliex meta rritornat lura d-dara l-ħabta ta' xi 6:30 daħlet mix-xadba ta' wara u allura ma setax tara min kien hemm fuq quddiem. Dil-ġimgħa xedu wkoll is-scene of crime officers. Dawk x'qalu dawk? Mela x-xogħol is-scene of crime officers huwa li jiġbru l-evidenza minn fuq il-post xi ħaġa interessanti li spjegaw il-mod ta' kif tinqasam ix-xena ta' reat, għax ovvjament qed nitkellmu fuq għalqa kbira, u mbagħad ta' kif issir is-search għal metall kwalunkwe evidenza relevanti għal każ. Bażikament dawn joqogħdu f'dan il-każ aħna rajna ritratti ta' 6 persuni ħdejn xulxin li jkunu issew co-officers, warajhom għandek persuna wkoll u ma ġenbhom għandek fotografu. Spjegaw illi huma jibdew jimxu pass meta xi ħadd isib xi ħaġa, xi ħadd minnhom isib xi ħaġa, jolli jdeh, ġifieri qed jagħti indikazzjoni li hemm xi ħaġa, inniżel ideh jaqbad qisu indicator u jitfaħħa mal-art, jiġbor l-evidenza jitfaħħa ġo sealed bag, jgħaddi għal ta' waraħ u dan il-proċess kollu li qed nispjegalek Mark ikun qed jiġi fotografat. Dan ġi biex kull biċċa evidenza. Biex kull biċċa evidenza tinġabar. Duru kull pulzir.
Ekku. biex jiġbru dak kollu li jistgħu. Ekku, issa xi ħaġa oħra li ħarġet fix-xhieda tagħhom hija ir-ritratti ovvjament Konsens saqsik fuq daw. Ritratt tal-vittma. Illum il-ġimgħa l-bieraħ il-bieraħ lura urew anke ritratti Ekku. ta' Defni. Il-ġurati raw ir-ritratti ta' Defni, raw ir-ritratti ta' Defni ġol vettura, raw ir-ritratti ta' Defni barra l-vettura, ġifieri kif il-ġisem inħareġ u tpoġġa fuq il-liżar u anke fl-istadju tal-awtopsja. Il-ġurati, ovvjament dak il-ħin inti tibda tħares lej il-ġurati biex tipprova tara xi tip ta' reazzjoni għaliex forsi aħna li nkunu l-qorti dawn l-affarijiet narawhom on a daily basis, imma dawn in-nies li ma jesperjenzawx dawn it-tip ta' episodji, allura awtomatikament il-kurzità kważi telbek u tħares lihom biex tara reazzjoni tagħhom. Ma kienx hemm reazzjoni, Mark. U ma kienx hemm reazzjoni għaliex ir-ritratti il-ġisem tant u ħanikwota li sewko officer, tant kien fiħru estensiv illi kważi ma tindunax illi huwa ġisem. Ma taraf. Ma tarafx. Ġifieri nazzar ngħid illi nuqqas ta' reazzjoni kienet għax kważi ma kienux jafu x'qed jaraw, ma setgħux jifmu x'qed jaraw. They couldn't make Eżatt. sense of the image jisu. Kienu jafu li qed jaraw il-katavru. U rrid tinsaqsik, f'dan il-momenti il-familja għax għandna nafu l-familja ta' Defni qed hemmhekk segwi. X'tagħmel f'dan il-momenti? Sfortunatament mhumiex momenti sbieħu għax letteralment qed jerġgħu jgħixu l-esperjenza mill-ġdid. Buħut minnhom anke telqu l-barra mill-awla. U anke ħut minnhom instemew emozjonati. Ġifieri maħniex qed nitkellmu fuq affarijiet sbieħ. Anke lina tkun xokkanti ħaseb wara l-familjari Mark. Mhux hekk. Mela, dawk kienu xhieda tal-bieraħ u l-bieraħ lura l-erba' u l-ħamis. Però it-tnejn li għadda kompla jixed Keith Arnaud li huwa ċ-chief investigator fuq dal-każ u qed imexxi l-investigazzjoni. Mbagħad wara nofsinhar bdejna bil-kontrożami u tlieta komplejna bil-kontrożami. Imma ħanibdew Monday morning. Mela Monday morning inqraw chats mill-mobile ta' Jorgen Fenech ma' tiju tiegħu Ray Fenech. Chats li kienu jinkludu messaġġi ta' urġenza biex Jorgen Fenech jitlaq mill-pajjiż, titjiriet bejn Malta u Nice fi Franza, anke Ray jissuġġerixxi li jsib post sigur sakemm għadu fil-ħin, Jorgen Fenech juri x-xewqa li kellem avukat qabel jitla' jerġa' jinstema' messaġġ ieħor ta' anke Ray jgħidlu isma' iċċekkja li l-ajruport huwa safe, jekk hemm bżonn itlaq bid-dajsa, u Jorgen Fenech jgħidlu naħseb illi bid-dajsa aktar sikur fejn imbagħad anke Ray jgħidlu isma' iċċekkja ma' Kej. U aktar tard imbagħad fl-istess xhieda l-assistent kummissarju jikkonferma li meta issemma l-persuna bl-isem li jibda bl-ittra Kej kien qed jirreferi għal Keith Schembri. Jiġifieri dik kienet ċett bejn Jorgen u t-siju tiegħu Ray lejlit l-arrest, literalment, lejlit il-ħarba. Jorgen kien ħajprova jaħrab u kienu jisom jidru qed jiddiskutu kif l-aħjar li jagħmilha, kif l-aħjar li jitlaq mill-pajjiż. Għalhekk qed jiddiskutu fuq flights u wara li l-airport safe u hekk, u Jorgen qallu nippreferi bid-dajsa. U dak il-ħin qallu biex jiċċekkja ma' Kej, u Kej huwa Ekku, issa ftit tal-ħin wara jidher li Jorgen Fenech u dan kollu r-riżulta mill-messaġġ jidher li Jorgen Fenech niżel il-Marina Porto Maso u bat lil tijuħ qallu hawn ta' Times. U tijuħ qallu mela xi ħadd taf żomm. Da xin ħajaħrab ġifieri. Lejliet. Dat ngħidlek ftit wara dawn il-messaġġi, il-pulizija mbagħad sabet ċett oħra. Imma l-istess ġurnata aktar tard. U Jorgen Fenech mbagħad jgħidlu mela ħaniprova blajru u jidher li hemm flight available fil-11:09. Issa minkejja dan Jorgen Fenech baqa' jinsisti illi jaħrab bil-baħar u anka jissuġġerixxa illi x'aktarx tibda tiġi preparata id-dajsa li kellu Jorgen Fenech biex jibqgħu tilajn biha lejn Pozzallo. Infatti ftit wara mbagħad l-assistent kummissarju Keith Arnaud ara wkoll chats bejn Jorgen Fenech u ċertu Logan illi mbagħad irriżulta li kien il-kaptan tad-dajsa fejn
dan Logan il-kaptan qed jindika lil Jorgen Fenech u jgħidlu isma' hawn fotografu ta' Times tiġix. U Jorgen Fenech wieġbu nothing will happen today, will offshore tomorrow. Jorgen Fenech jerġa' jistaqsih switch okay, Logan jgħidlu yes, it's off, coast is clear. U Jorgen Fenech jerġa' jinsisti make sure coast clear 100%. Jekk qed nifhem sew allura l-argument ta' Arnaud u tal-investigaturi u tal-prosekuzzjoni ju din hija prova li Jorgen Fenech kienet jipprova jaħrab mill-pajjiż. Ekku. Dakinhar ukoll Keith Arnaud wera screenshots minn Signal, minn ċetta Signal ben Keith Kembri u Jorgen Fenech li jekk minn ixser żball ma korreġini minnhom Jorgen jgħidlu tgħid aħjar nitlaq. Mbagħad jgħidu xi ħaġa fuq l-avukata. Mbagħad kif tkun? Mbagħad aktar tard Jorgen Fenech jistaqsi lil Keith Kembri għal draft terms tal-agreement biex idura ftit jgħidlu. Ġifieri meta jkollok id-draft terms tal-agreement indura ftit. Arnaud hekk jispeċifika li hawnhekk kien qed jirreferi Jorgen Fenech għal proklama ta' Melvin Teuma. Kienet jistaqsi għad-draft agreement, draft proklama ta' Melvin Teuma. Ġifieri Jorgen kienet jistaqsi lil Keith fuq Signal biex jara il-proklama draft, ġifieri il-presidential pardon, il-maħfra presidenzjali li ħajħu Melvin, id-draft tagħha. Id-draft tagħha. Biex kellu x'jaqsam? Ma smajna xejn aktar minn hekk. Però Mark, meta l-prosekuzzjoni mbagħad staqsiet lil Keith Arnaud x'qal Keith Kembri fl-istatement tiegħu meta ġie arrestat u interrogat. Keith Kembri ma l-assistent kummissarju Keith Arnaud qal illi veru kien f'kuntatt lejliet il-ħarba ma' Jorgen Fenech li kien qed jipprova jikkonvinċih biex ma jaħrabx u qal ukoll illi vera kienu qed jiddiskutu il-draft agreement, il-proklama. Ta' Melvin? Ta' Melvin. Imbagħad raw transcripts ta' uħut mir-recordings illi kien jirrekordja Melvin meta kien ikun ma' Jorgen. Ekku, l-assistent kommissarju Keith Arnaud beda jaqra uħut minn dawn il-recordings. F'konverzazzjoni minnhom Jorgen Fenech qed jitkellem dwar il-laptop ta' Daphne Caruana Galizia fejn Jorgen qed jgħid lil Teuma illi il-laptop qiegħed il-Ġermanja, ġifri jaf li l-laptop qiegħed il-Ġermanja. F'recording ieħor qed jinstema' jsemmi persuna u jirreferi għalih bħala persuna li daħal fin-nar għalih. Nafu min hu dal-persuna? Aktar tard jiġi konfermat bħala Keith Kembri. Da li daħal fin-nar għal Jorgen. Iva, meta mbagħad fil-kontrożami il-difiża tistaqsi dwar dan il-persuna partikolari, l-assistent kummissarju jikkonferma li kien qed jirreferi għal Keith Kembri. Fl-istess recording jgħid li kellu laqa ma' Keith Kembri u li dan qallu x'kien qed jgħid il-koħħu lill-pulizija. Fl-istess recording ukoll jgħid li l-istess persuna li kien ħajidħol fin-nara li huwa Keith Kembri jgħidlu li misseket li qabel. U fl-istess recording Jorgen Fenech jinstema' wkoll jgħid lil Melvin Teuma jien li hemm bżonn nerfa' m'hemmx tagħmel mhux jiena fiċta. Dan kollu nstema', dan kollu smajnieh propju it-tnejn filgħodu. Jiġifieri minn da joħroġ qed nifhem sew illi Jorgen qal lil Melvin illi kellu laqa ma' Keith u Keith qallu x'kien qal il-koħħu lill-pulizija. Ekku. Jiġifieri Keith kienet jgħid lil Jorgen il-koħħu x'kienet jgħid il-pulizija. Imbagħad fl-istess recording Melvin jinstema' jistaqsih jekk tkellimx ma' din il-persuna, ġifieri ma' Keith Kembri, mela Melvin jistaqsi lil Jorgen jekk Jorgen tkellimx ma' Keith. U Jorgen jgħidlu illi meta tkellem ma' Keith dan qallu mis-seket li qabel. Ekku. U da jfisser mis-seket li qabel fuq il-merder? Ma nafux. Ma nafux. Għax dan ovvjament qed nisimgħu dak li hemm fir-recording. Okay. Issa jekk min isir żball, reġgħet qamet il-biċċa xogħol tal-mobile li tilef Keith Kembri. Ekku, kif qamet? Dik qamet mill-ġurati nifisom għaliex il-ġurati tajjeb ngħidol illi normalment din ma tantx tiġri meta ġurati kun irid isaqsi mistoqsija jolli jdeħ u jsaqsi mistoqsija. Ma din id-darba jidher li kien hemm lista ta' mistoqsijiet u l-imħallef iddeċidiet illi jinġabru l-mistoqsijiet u l-prim ġurat issaqsi l-mistoqsijiet kollha. Kien hemm isu madwar 10 mistoqsijiet. Issa fost il-mistoqsijiet isu l-aktar interess kienu fuq Melvin Teuma
u Keach Cambry. Fuq Melvin Tewma kienu jekk ħa xi flus, jekk daħħal xi flus fil-but brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, u fil-każ ta' Keach Cambry għamlu aċċenn kbir fuq il-mobile ovvjament. Ridu jkunu jafu jekk għax saret investigazzjoni fuq il-mobile ta' Keach Cambry, fejn immarkat l-aħħar il-localization tal-mobile ta' Keach Cambry. Ovvjament, assistent kummissarju Keith Arnaud ma tantx seta' jispjega f'dan id-dettall, għaliex dan id-dettall jidħlu fih l-esperti li aktar tard ħankunu qed nisimgħu lill-espert li jixed fuq il-mobile ta' Keach Cambry. Għalli xajab nejdu illi l-aħħar attività li saret fuq il-mobile ta' Keach Cambry kienet f'xil 5 u 5 ta' filgħodu, mbagħad il-mobile intilef. Ġifiri, l-espert mbagħad ser jitlaw ħajajdinna il-location ta' fej kien il-mobile ta' Keach Cambry meta intuża l-aħħar. Meta l-aħħar kien active, qabel ma imbagħad allegatament Keith tilfu. Intilef. U qabel ukoll il-pulizija waslet fid-dar tiegħu. Biex tinvestigah. Ekku. Allura għax di interessanti għax jiena issa dil-ġimgħa fimta il-mistoqsija tal-ġurati tagħmel sens għaliex l-investigaturi ovvjament jaħdulek il-mobile biex jaraw min kont tkellem u hekk ħajaraw x'kellek f'moħħok x'kont tagħmel u. Imma dan ma setax isir għax il-mobile ma nstabx. Eżatt. Il-mobiles ta' kulħadd daruhom, jiġifieri ta' dawk in-nies li poġġew il-bomba darulhom il-mobiles, ta' dawk in-nies li għamlu l-bomba daru l-mobiles, ta' Melvin darulu, ta' Jorgen kellhom iċ-chats tiegħu. Kellhom bżonn il-mobile ta' Keith biex ikunu jafu Keach kienet jgħidu min kienet. U mhux il-mobile biss, anke l-laptop. Ukoll mitluf. Issemma wkoll il-laptop. Kien mitluf ukoll. Ekku. Keach Cambry mal-pulizija qal li kien qed juża l-laptop tal-mara tiegħu. Jiġifieri Keith la kellu meta marru biex investigaw, la setgħu jidħlulu fil-mobile u laqas fil-laptop. Ekku. U weħlu. Ekku, saret ukoll tfittxija fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja, però ma sabu l-ebda device, elevaw xi dokumenti. Imbagħad sar il-kontroeżami ta' Keith Arnaud għax kif jiġri korreġini jekk qed ngħid ħażin illi wara kull shoot id-difiża tista' tqum u tagħmel difiża ġifieri l-avukati ta' Jorgen Fenech f'dan il-każ Giannella De Marco. U tagħmel il-mistoqsijiet ħafna domandi li f'dal każ Keith Arnaud. U x'istaqsewh? Mela, tajjeb nispjegaw ftit in-nies li d-difiża għandha dritt tressaq kwalunkwe difiża biex tiddefendi l-akkużat f'dan il-każ lil Jorgen Fenech biex eventwalment joħroġ liberat. Toħorġu liberat. Fost il-ħafna mistoqsijiet illi issemmew ukoll persuni terzi. Fostom Keach Cambry, Chris Cardona, Edgar Brincat magħruf bħala l-Ġojja, il-Kummissarju Lawrence Kutajjar, Kenneth Camilleri, l-avukat David Gatt, Johan Cremona, insomma, fost oħrajn, Mark. U fost id-domandi li staqsew, ma nafx, staqsew jekk il-kummissarju għax kien iltaqa' mal-Ġojja bil-moħbi, jekk Keach Cambry għax kien wieħed mis-suspettati. Staqsew ukoll dwar l-allegat pjan biex tinqatal Daphne fl-2015 fejn iċ-Ċiniż kien qed jallega li Chris Cardona u l-avukat David Gatt kienu involuti. Ma nafx saqsew domandi oħra fuq il-Phantom Job li nata minn Keach Cambry lil Melvin Tewma. Staqsew ukoll fuq il-laptop ta' Daphne Caruana Galizia fejn l-assistent kummissarju qal illi l-informazzjoni dwar il-laptop ġiet mogħtija lilu minn Matthew Caruana Galizia ibn il-vittma għaliex il-laptop kien qed jiġi analizzat u investigat fil-Ġermanja. Ġifieri f'dan fil-kontroeżami ħareġ li Arnaud innifsu ma id-difiża staqsiet jekk aċrat il-laptop minn hemm telqet. Jekk Arnaud aċra l-laptop ta' Daphne. Ekku, jekk aċra jekk qatt investiga. U hemmhekk l-assistent kummissarju ta' spjegazzjoni li kien qed jirċievi kwalunkwe informazzjoni dwar forsi stejjer li setgħu anqlu dak illi ġara minn Matthew Caruana Galizia għaliex propju l-laptop kien jgħid fil-Ġermanja jiġi analizzat u investigat. Issa di rridu nidħlu ftit fuq l-internet ikun hemm ħafna nies li qed jgħidu mela l-pulizija ma tawulhomx il-laptop ta' Daphne lill-pulizija ma messux il-pulizija investiga kif il-pulizija ma investigawx il-laptop ta' Daphne. Nagħmlu ċara kif qed tgħid inti stess. Il-laptop ta' Daphne ġie investigat fil-Ġermanja. Ekku. Ġie analizzat mill-investigaturi tal-Ġermanja. Ekku. Biex nagħmlu affarijiet ċari mhux li l-laptop ta' Daphne qatt
ma ġie investigat. Le. Mhuwiex Le, il-każ. il-laptop ta' Defni kien il-Ġermanja. Ok, le biex nagħmlu ċara x'ikun ħafna kliem ta' mela allura fejn konna nafu x'kien hemm fuq il-laptop ta' Defni. Nafu għax investigaw Le, fil-Ġermanja. Infatti, f'wieħed mir-recordings biss ta' Melvin Teuma u Jorgen Fenek qed jgħid lil Melvin Teuma illi l-laptop ta' Defni jagħti il-Ġermanja. Il-laptop kien il-Ġermanja. Qed jiġi analizzat. Eżatt, fil-fatt. U investigat. Jorgen stess kien jaf il-laptop tagħha qed jiġi investigat. Il-Ġermanja. Imma jekk mhix ser żball, id-difiża mbagħad qalet illi allura forsi Matthew Caruana Galizia seta' kienet jiżgwidah l-Arno meta qallux kien hemm fuq il-laptop. Ekku, infatti, Arno wieġeb għal jiena qatt ma kelli iben vittma li qatlulu l-ommu li prova jiżgwida l-investigazzjoni tal-pulizija. Mela, ħaniqfu għaw għax diġà jedna ħafna, imma mhux għalhekk biss għax inti titmur il-qorti biex tkompli issegwi u tirrapporta fuq il-ġuri. Illum ħanisimgħu aktar esperti forensiċi. Ta' scene of crime officers. Nispera li dan il-podcast għal ġimgħa oħra kien informattiv għalikom li fimtu b'għet xed jiġri. Grazzi ħafna tal-kommenti li qed tagħtuna, grazzi ħafna tal-feedback, vera kien interessanti. Ibqgħu segwu l-blog kuljum, da ma nistax nagħmluhom kuljum għax fihom ħafna xogħol. Imma darba fil-ġimgħa se nibqgħu nagħmluhom. Sadattant jekk tridu segwu dejjem il-live blog tagħna ta' Times of Malta li qed kuljum minute by minute jgħidilkom xi qed jingħad fil-qorti u kollox insomma. Grazzi ħafna, grazzi Klara, ħidma tajba, grazzi lkom segwejtuna għal ġimgħa dieħla.